F'Ottubru reġa' naqas il-qatt f'pajjiżna meta mqabbel max-xahar ta' qabel, dan skont statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fil-fatt f'Ottubru n-numru ta' persuni qiegħda f'pajjiżna kien ta' 3114. Dan ifisser 271 persuna inqas qiegħda mix-xahar ta' qabel. Il-qatt ilu jonqos mix-xahar ta' Ġunju wara li kienet faqqet il-pandemija. Dan ifisser li għal 5 xahar konsekuttiv naqas il-qatt. Fil-waqt li f'Mejju l-ammont ta' nies jirreġistraw kien ta' 4409, sal-aħħar ta' Ottubru n-numru ta' dawk ifittxu xogħol naqas bi kważi 1300. F'Ġunju, wara li l-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, il-qatt kien diġà niżel bi kważi 140 persuna. F'Lulju, bit-tneħħija ta' restrizzjonijiet fuq is-settur turistiku, il-qatt niżel bi kważi 290. Dan fil-waqt li f'Awwissu reġa' naqas il-qatt bi ftit aktar minn 300 persuna. F'Settembru wkoll għal raba' xahar konsekuttiv Malta kellha l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Fi stqarrija l-Gvern innota li b'kuntrast ma' diversi pajjiżi madwar id-dinja fejn il-qatt għadu qiegħed jirranka l fuq, pajjiżna diġà qed ikollu suċċess fil-ġlieda kontra l-effett ekonomiku tal-COVID-19. Il-Gvern se jkompli bil-ħidma biex aktar persuni jsibu impjieg ġdid u pajjiżna jerġa' jirriġenera l-ekonomija u joħloq ġid li jasal għand kulħadd. L-implementazzjoni tal-baġit tal-2021 mistennija tkompli twassal għal aktar impjiegi u opportunitajiet ekonomiċi ġodda.